F'temp kiesaħ u xitwi pajjiżna ċelebra l-Festa tal-Miliet, festa li hija msejsa fuq diversi tradizzjonijiet reliġjużi, funzjonijiet kif ukoll użanzi antiki li jmorru lura għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Bosta familji wara l-quddies ta' nofs il-lejl nġabru fid-djar tagħhom biex jiftħu r-regali u jiklu l-ħelu li huwa assoċjat ma' dan iż-żmien tas-sena. Imbagħad f'jum il-Miliet ġiet ikkonċelebrata wkoll il-quddiesa mmexxija minn Monsinjur Arċisqof fil-Katedral tal-Imdina fejn Charles Cicluna appella sabiex anke fis-soċjetà tal-lum il-ħajja tkun id-dawl li jiggwidana l-koll u sostna li l-ħajja hija don fejn tibda ma' tnissil u tispiċċa mal-mewt li mbagħad tibqa' ħajja l dejjem. Il-ħajja hija tama, il-ħajja hija don, il-ħajja li għal kull wieħed waħda minna hija avventura li tibda fit-tnissil u tispiċċa mal-mewt naturali tagħna. Il-ħajja fuq din l-art, imma d-destin tagħna huwa l-ħajja ta' dejjem. Jalla din il-ħajja li għandha bidu fi żmien imma hija msejħa biex ma tintemm qatt. Tkun id-dawl tal-qalb tagħna. L-Arċisqof Cicluna appella għal paċi fid-dinja fil-waqt li semma l-gwerer li għaddejjin bħalissa viċin tagħna u tkellem kif is-soċjetà għandha toss il-ħajja mill-barka ta' tfulija għal barka tal-anzjanità. Charles Cicluna sostna li Ġesu ġie fostna sabiex jagħtina l-ħajja u għalhekk appella sabiex dan il-miliet u anki għas-sena d-dieħla kulħadd jilqa' Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħu kif Ġesu huwa dak li jdawwal il-ħajja tagħna. U għalaq billi awgura l-Miliet tajjeb lil kulħadd u sabiex mhux illum biss imma dejjem nippruvaw ngħixu ħajja eżemplari mingħajr ħafna materjaliżmu hekk kif fakkar li Sidna Ġesu Kristu twieled umilment far u tpoġġa f'maxtura. Minkejja r-riħ qawwi jidher li din is-sena l-Maltin u l-Awċin gawdew il-Miliet bl-aqwa mod u ħafna familji kif inhi tradizzjoni għażlu li jinġabru għall-ikla tal-Miliet f'nofsinhar, ikla li wkoll hija marbuta ma' ħafna drawwiet antiki. Intant fit-toroq tagħna jidher li l-maġġoranza tas-sewwieqa mxew mal-appelli għal prudenza b'kelliem għall-pulizija jgħidilna li ma kienx hemm inċidenti maġġuri matul il-lejl li għadda.